Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Dakinhar li allegatament qatel lil Bernice Kassar, Rodrik Kassar ċempel lil missier il-vittma u għal darba darbtej qallu tiltilek xeddan Joseph Cilja missier il-vittma meta fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Rodrik Kassar li jinsab mixli biqtil ta' martu Bernice fraħal ġdid f'Novembru li għadda. Waqt ċieda emozzjonanti fil-qorti quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, missier il-vittma spjega kif ir-relazzjoni bejn l-imputat u l-vittma kienet dejjem sejra għall-ar. Irrakkonta kif darba minnhom l-allegat qattil kien qeddet lil martu li tnejn li huma mhux se jaraw lil uliedhom u li kien se jtajrilha rasa quddiem missiera. Fil-qorti missier il-vittma għal Rodrik u Bernice ta' sikwit kien ikollhom xi jgħidu quddiem uliedhom. Intqal kif darba minnhom Rodrik Kassar qal li jekk ma jgawdihomx ma jgawdihom ħadd. Missier Bernice qal li lil waħda mit-tfal tiegħu Rodrik Kassar qalilha li lejla ma jħobbix għax tipproteġi lill-omma. Missier il-vittma qal ukoll li huma saru jafu b'dawn l-affarijiet għax Bernice tikteb l-istorja ta' ħajjitha fuq il-kompjuter.